F'attività politika fil-Fgura l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li l-perjodu li pajjiżna kien hawn 28 mexxej tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea kien perjodu ta' mistħija. Kienet okkażjoni ta' mistħija nazzjonali. Kompla billi attakka l-Kummissjoni Ewropea li fl-aħħar ġimgħat tat ċertifikati importanti għal ħidmet il-Gvern bħall approvazzjoni tal-proġett ta' bini ta' power station ġdida li taħdem bil-gazz minflok iffukat fuq kwistjonijiet partiġjani fl-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Jien ukoll bħalkom diżappuntat li l-Unjoni Ewropea mhix qiegħda titkellem fuq dawk l-affarijiet li intkom xtaqtu għad titkellmu. Fil-Fgura l-kap nazzjonalista ħareġ u għal Giovanna De Bono dwar skandlu magħruf iżjed bħala Work for Votes. Busuttil qal li l-allegazzjonijiet fil-konfront tar-raġel ta' Giovanna De Bono saru biex ikissru familja. L-istess De Bono li l-pulizija resqitu l-qorti taħt 13 il-kap ta' akkuża f'każ li dwaru għadhom għaddejjin proċeduri fil-qorti. Biex ikisser familja. B'Jason Azzopardi quddiem u Busuttil ma lissinx kelma dwar id-dil tal-Lovin Brown li minnu pajjiżna tilef il-miljuni tal-euro u fid-del tas-suċċessi li jisbqu dawk ta' stati membri Ewropej oħra, Busuttil kellu din il-weda għal meta xi darba forsi jkun Prim Ministru. Dak li qiegħed inwiegħed illi nagħti jien pajjiż normali. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista nnota li f'ġimgħa fejn Malta kienet iċ-ċentru tal-Ewropa, il-Gvern kiseb riżultati fuq l-immigrazzjoni, tħabbar l-ikbar investiment lokali li qatt kellna, il-qatt naqas taħt 3,000 persuna, ġie konfermat rekord ta' 2 miljun turist f'Malta u żdiedu mediċini kontra l-kanċer li jingħataw b'xejn. Meta tisma' li l-kap tal-Oppożizzjoni jgħid li s-summit kien okkażjoni ta' mistħija nazzjonali, tinduna minnu l-partit maqtuħ minn dak li qed iħossu n-nies fi djarhom, sostna l-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qal li l-familji fil-kwiet ta' djarhom fil-ħwienet tat-te u madwar Malta u Għawdex jafu min qrib tagħhom u għalhekk Joseph Muscat jibqa' l-iktar mexxej fdat f'pajjiżna.